Fl-aħħar sigħat kienu rreġistrati 51 każ ġdid pożittiv għal COVID-19, tnaqqis sostanzjali kif dawn l-aħħar jumejn tħabbru ċifri viċin il-100 għal kull ġurnata. Dan filwaqt li fl-aħħar sigħat fuq total ta' 100 persuna biex bekk il-każi attivi f'Malta u f'Għawdex niżlu għal 647. B'xorti tajba ma kienet rapportata ebda fatalità, bit-total ta' mwiet jibqa' dak ta' 430. Bħalissa fl-Isptar Mater Dei hemm 38 pazjent li qed jingħataw il-kura għal dan il-virus, b'5 minnhom jinsabu fit-taqsima tal-kura intensiva. U fil-waqt li Malta laħqet livell ta' herd immunity ta' kważi 90%, ħafna pajjiżi għadhom il-bogħod milli jilħquha u għalhekk jidher li d-dinja qatt ma jista' jirnexxielha tilħaq l-immunità tal-massa. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fern qal li b'riżultat ta' dan il-COVID jista' jinbidel minn pandemija għal xi ħaġa endemika li jfisser li jibqa' magħna għal dejjem. B'hekk il-COVID-19 hija xi ħaġa li wis probabbli se jkun nitalmu ngħixu biha bħal mart ieħor bit-tixrid tagħha jkun ikkontrollat bit-teħid ta' boosters.